Wara l-iżviluppi dwar il-każ ta' loti tal-commissions fuq xiri taż-żejt kif ġew irrappurtati fil-gazzetti tal-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru Lawrence Ghanzi ma marx l-intervista li kellha tixxandar live fuq il-programm TVAM fl-10 ta' filgħodu fuq ix-xandir nazzjonali. One News huwa informat li Lawrence Ghanzi kellu jitkellem fuq il-proklama li ngħatat lil George Farrugia, l-aġent lokali tal-kumpanija Trafigura li jinvoluta fil-każ ta' loti tal-commissions ta' xiri taż-żejt fl-Enemalta. Il-ħadd filgħodu l-Gazzetta The Sunday Times velat kif hemm emails li jsemmu laqgħat bejn George Farrugia u l-Ministru Austin Gatt dwar xiri ta' żejt. F'dawn l-emails uffiċjal tal-kumpanija tax-xiri taż-żejt tistaqsi lil George Farrugia kif marret il-laqgħa bejn Farrugia u l-Ministru Austin Gatt. Austin Gatt fi stqarrija fil-bidu ta' dan l-iskandlu kien qal li qatt ma kellu laqgħat ma' ħadd dwar xiri ta' żejt. Email li għandu fidejh One News tikkonferma li l-Prim Ministru kien ikkonferma li ser ikun qed jikkummenta fuq dan il-każ fuq il-programm TVAM. Madankollu, Lawrence Ghanzi baqa' ma tfaċċax. Din l-email intbatet lill-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni tal-Partit Laburista tard is-Sibt filgħaxija biex tistieden għal intervista oħra lil mexxej Laburista Joseph Muscat li kien diġà impenjat b'intervista oħra fl-istess ħin fuq One Television. Waqt TVAM ma ngħatat l-ebda spjegazzjoni għalfejn il-Prim Ministru ma tfaċċax għall-intervista. Sa dan it-tant wara li ma marx fuq TVAM il-ħadd fil-11 ta' filgħodu, Lawrence Ghanzi kien intervistat fuq ir-Radju tal-Partit Nazzjonalista imma ħarab milli jitkellem fuq dak li ġie rrappurtat il-ħadd filgħodu. F'sija sieħa li matula Ghanzi kien intervistat ma semma xejn dwar l-iskandlu tal-loti tal-commissions fuq xiri taż-żejt fl-Enemalta, kif ukoll loti tal-proklama lil George Farrugia mill-Kabinett fl-aħħar sigħat. Farrugia qed ikun rappreżentat legalment mill-Avukat Franco De Bono.